Għawnu fil-fatt għanna l-Paolo minn bil-bla barra condition. Għawnek. Allora, Paolo. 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 Allora, kif inti? Johnny. Johnny, all right, yeah? All right, yeah. Impressionajtni, xint li jibes, jem? Għasa tinfittax il-coach. Il-min? Il-coach, man, nax għalu li jaw, insib il-coach, jena. Il-coach tal-gymnasium. U inti mux il-coach, man. Inti il-coach. Inti il-coach ta' Jeffrey Policino Orlando, man. Oh, ħanajlek, man. Jena man jimbħalu rritin kuna t-tamillek t-coachjani s-salan t-tenta fal-coach, so u rġisam bħal tijaw, man, taħnajlek. Bħal ta' mi? Bħal ta' Jeffrey Policino Orlando. Isma, il-coaching li tajtu f'dawk il-ftit minuti ma kienx biex jiġi slim u għek, ta' mandax daqsab xej. Update night, jen kif ħadmet fuq Jeffrey, so u fuq Joe Grima ma ħadmitx. Imma ħanajlek Peppi hija biku minajlek jina xorta ħanibda mmur il-ġim sewwat, immur il-ġimnejzjum u ħanajlek għax bħalissa t-niprofa nejx ħelti, tajt ix-xaħmiet, tajt il-pastizzi, kollox għad naqta s-sanaqra naqra. Tċaqlaq, jgħati ġiviri, tċaqlaq. X'ma nitċaqlaqx l-iktar id-darba l-oħra l-ġimnejzjum kien hemm waħda qudiemi fuq ir-rotak u tċaqlaq u taqdef fuq ir-rota ħanajlek provajt naqbata Peppi jinta ħanajlek tajġ kam ġrejt waraj ħanajlek. Jaqbad taqbad tajja. Xieqbad Pep ħanajlek maqbad xej men iktar ma bdiet taqdef iktar niġri waraj u taqdef u jien niġri waraj u taqdef u jien niġri waraj ħanajlek u mbagħad nisdet minn fuq ir-rota sewwa u qalt li kam iktar ma bdiet tgħidli kam iktar niġri waraj u ħanajlek u niġri u naqdef fil-vojt hemm mbagħad imnalla ġigejtu fella u qod fil-treadmill mella x'kienet taqaf l-qalbi. Mela gejtu fella timur il-ġim ukoll. Għazissa minn mindu talaq mill-UHM, il-sur Gejtu fella għandu ħafna ħin xjaħli sewwa. Ejja. Ġi għalli Johnny hi, għalli jek tittejx ħajja twila, sewwa, għalli inta fagħmel l-eżerċizzju, għalli hija l-ġimnejzjum, għalli sewwa, għalli u tiġri men, għalli titimma ħanajlek ta' Gejtu fella ma jafx x'inhu jgħid. Bejnietna sewwa, mhux tajlu issa sewwa. Ma jafx x'inhu jgħid Gejtu. Nela bl-eżerċizzju vera tgħix healthy, xiġifieri. Ħanajlek hija, kien hemm tal-gym instructors. Sewwa, l-instructor tagħna għalenna il-ġisem tal-bniedem isu karozza. Issa inti Peppi qatrajt il xi ħadd isuq il-karozza sew iktar ma jaqlala u jiġri iktar ikollu ħajja twila fil-karozza. U inti taf li l-eżerċizzju jagħmilek il-ġejt. U jiena ħanajlek Peppi, għallek biex għadna mal-eżerċizzju. L-iktar il-bieraħ marret il-remote control tat-television u poġġu. Għajjejt ħanajlek, imma l-ġimnejzjum qed nieħu pjaċir ta' Ejja. Tiltaqa' ma' ħafna nies. U żgur dil-ġimgħa jekk ngħidlek ma minn taqgħod laqas minni man. Ma' min? Ma' Hillary Clinton. Ejja. Mazza ħanajlek man u nfajtem jiena nħares lej Hillary Clinton. Għanajlek ħadd pjaċir qatt nħarsel għalajn il-patata jew taħdem hekk. Hu paċenzja. Mela Lorenz Gonzi biss jew tħarsel għalajn il-patata jew ħarsel Bomba ħanajlek Hillary Clinton. Għallet li għandha xażi għadu tajjeb ħanajlek ta' għandha ċażi bomba ħanajlek. Ettejja fil- Għajlek man, bomba l-ġimnejzjum sawwal da magna minnum għat taqsamni man u ħanajlek għat niddejab dil-magna. X'inhi x'magna jili? Di ħanajlek Peppi hija magna tajċi għat imbagħad maħħadek tmur maħħad il-magna sewwa hekk. Imbagħad titfala xadal l-flus, tafsela buttuna, ibdew niżlin illuminati u ċokkolata u panini, għandi l-istonku tiegħi taf kif għatili din il-magna hi. Ara tajni xfejn u dal-ġim. U ħanajlek Peppira, kombinazzjoni, ċibtlek lejlek ara, ħalli ma tajx jena dejjem niġi għom ma ċiblek xej sewwa. Għandi l-application, għalik u għallu bondi, għax issa smajt. Issa smajt illi inti għallu bondi l-qoddim aktar xikolkom ħafna ħin xtaħlu. Sewwa. Insomma, ħanajlek Peppi l-ġimnejzjum, għalik għallu bondi peress li tħobbu tkunu intom tal-intellectuals jew xtajdu intellectuali. Sewwa. Ammak meta tkun il-ġimnejzjum tajċ kam taqra minn inti. Taqra. Żgur!
Jien tajt kamet naqra meta n-nummer il-ġimnejżjum ħala. X'taqra? U l-ħin kollu naqra Peppi, ma naqafx naqra qiegħed bħalissa. Kif, x'taqra ma? Għax bħalissa Peppi ħanajlek l-ewwel niżum naqadi jara sewwa. L-ewwel net bħalissa d-dejja din il-moda ta' tfajl jilbsu kollu xis-sikkot maħħmak. Dak il-qalzi tas-sikkat bil-kulur u wara fuq il-patata sewwa qed jikbu pereżempju sexy. Toqgħod taqrom da. Noqgħod naqrom jien sewwa. Jew inkella pereżempju sport. Ħanajlek kellna waħda ta' xirnexxilha ddaħħal pereżempju if you look at my patata, my husband will come and break my know your nose. Kolla miktuba. Kolla ħana għalla bitċa. Hoppa ċenza, ifimni. Nirringrazzjawk kelli kont magħna. Grazie, isma' Peppa tagħna għall-kurżità sewwa. Għax jimdejt nisma' semmi. Il-lostingat ħattejbu xi naqgħu hawnhekk forsi kemm maċili niġri wara il-lostingat jien ħanarawh naqraw hawnhekk. Mela, ejja tintaqa' miegħu hawnhekk. Ejwa tintaqa' miegħu. Bumba ħanajlek Pep ħammur forsi nara ġi wara tal-ġimnejn. Nirringrazzjaw lil John il-Cowboy taraw iktar minnu la condition.